Daqs xahar ieħor it-tfal jaqbdu l-basket, jixbru l-aħħar ftit affarijiet u dlonk jerħula l-iskola dik il-binja li għandha sservi ta' fonti ta' talim u werf biex minna nħorġu ċittadini denji tal-lum u għada. Fl-iskejjel sekondarji li jibdew mid-9 sena l fuq se jaraw l-introduzzjoni ta' suġġetti ġodda fosthom dawk applikati. Dan wara li l-istudenti li kienu fit-8 sena għamlu l-għażliet tagħhom biex issa jitħarġu f'aktar dettal u b'mod aktar fil-fond f'suġġetti li jistgħu jiftħulhom toroq ġodda. Dan l-istazzjon tkellem ma' studenti li għażlu suġġetti applikati li jmorru id fit mal-programm edukattiv il-vjaġġ tiegħi li se jwassal biex studenti b'ħiliet differenti jaslu aktar il-qudiem skont l-inklinazzjonijiet tagħhom. Fost l-istudenti li tkellimna magħhom kien hemm 2 li bħala nies involuti fix-xandir orokna idejna għaliex il-professjoni tagħna se tibqa' ssib nies imħarġa. Tal-aħbarijiet nixtieq insir għalinna wieħed li kien għodu se jxitt iż-żarbun tiegħi u jintervista lili flok nintervista jien. Jiena għażil dan is-suġġett minħabba li jogħġobni jogħġbuni l-fotografija u t-televiżjoni u li nixtieq li l-medja tkompli mal-karriera tiegħi. Dan is-suġġett tal-medja minn dejjem kien jinteressani u nixtieq li nkompli fuq u jkolli karriera tajba biex insir pereżempju tal-aħbarijiet u nintervista n-nies. Ma dawn l-istudenti naqgħad ieħor li fiħsibu jaqbad it-triq tan-negozju. Jiena sirt irrid għax la nikber nkun naf kif nikkomunika man-nies u nistrimi u għażiltu wkoll għax jogħġobni u interessanti. Il-vjaġġ tiegħi nasal minn toroq differenti huwa programm edukattiv importanti li bilanċja bejn is-suġġetti akkademiċi, vokazzjonali u anki dawk applikati. Il-programm jinvolvi talim personalizzat u se jkollu forom differenti ta' talim u assessjar fejn l-istudenti jieħdu l-opportunità li jiksbu l-kwalifiki meħtieġa biex jibdew it-triq għad-dinja tax-xogħol. Fuq kollox l-istudenti staqsejnihom kif qed iħarsu lejn il-bidu ta' sena skolastika ġdida. Bla dubju kull bidla tnisser xi ftit biża' u eċitament. Naqra mbeżza minħabba li diħel skola ġdida u suġġetti ġodda u eċitat għax nixtieq li nidħol għaliha bis-saħħa di karriera u nibqa' sejjer biha. Ħafna ċitat għall-iskola ġdida, teachers differenti u rrid issa nitgħallem u nisper li mmur tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.